L-2015 bdiet fuq nota negattiva kif inċident fatali fis-sigħat bikrin ta' filgħodu temm ħesrem il-ħajja ta' Matthew Mejlaq. Żgħażugħ ta' 22 sena li flimkien ma' sħabu kien qed jiċċelebra l-bidu tas-sena l-ġdida f'Għawdex. L-inċident saħal ħabta tal-4:15 tal-ħamis filgħodu fi triq ir-Rabat in-Nadur. Peugeot 106 li kienet missjuqa minn żagħżugħ ieħor ta' 22 sena residenti San Ġwan tilfet il-kontroll u kellha impatt ma' ħajt u marblu tad-dawl. Impatt li bil-qawwa tiegħu Mejlaq li kien riekeb fuq wara spiċċa tar il-barra mill-karozza. Apparti l-vittma u s-sewwieq fil-vettura kien hemm 3 persuni oħra il-kol żgħażagħ ta' 22 sena, wieħed residenti ta' Sliema u 2 l-oħra minn San Ġwan. Miguel Camilleri, wieħed mill-passiġġieri, sofra ġrieħi gravi filwaqt li x-xufier u ż-żewġ passiġġieri l-oħra ma ġarbu l-ebda ġrieħi. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili li waslu fuq il-post immedjatament kellhom iqaċċtu partijiet mill-karozza sabiex joħorġu liż-żagħżugħ mill-vettura. F'kummenti ma' One News dawk l-aktar qrib ta' Matthew iddeskrivewh bħala żagħżugħ ċajtir, attiv ħafna, iħobb l-isports u student brillanti. Fil-fatt kien għadu kemm gradwa bħala notar, filwaqt li kien qed fil-5 sena tal-kors tal-liġi fl-Università ta' Malta. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali.